I had a dream the other night. Ta' min wieħed jirrifletti ftit da' żminijiet li għaddej minnhom bħalissa biex kemm jista' jkun noqogħdu ġewwa. Huwa veru żmien li għandna bżonn nistapportu ftit u nagħmlu ftit sagrifiċċji għal ġid tagħna stess l-aħħar mill-aħħar jekk neħelsu minn dat tip ta' virus li hawn fuqna bħalissa nkun qed igawdi kulħadd għaliex ninqalgħu minn di problema kbira ġejt fuqna. Bekk inħeġġeġ ħafna lin-nies ma jagħmlux ħafna kuntatt. Ma jħorġux barra jmorru jagħmlu ħafna qadija għal xejn, ġifieri ma jintaqgħux ġamgħat kbar. Kemm jista' jkun nerġa' ngħid b'sagrifiċċju noqogħdu ġewwa biex neħelsu minn dat tip ta' virus li għandna fuqna. Nawgurakom is-saħħa. I wanna live with you, yeah. You got something